Ekonomisti ewlenin qed jinnutaw kif it-tkabbir ekonomiku li pajjiżna esperjenza s-sena li għaddiet kien xprunat fost oħrajn mill-investiment u x-xogħol. Tkellimna dwar it-tkabbir ekonomiku tiktar minn 6% mal-ekonomista Gordon Cordina. L-investiment irridu nsemmuh ukoll bħala mutur ta' tkabbir fis-sena 2015. Niftakru però li l-investiment jikber għax ikun hemm proġetti speċifiċi għaddejjin. Meta daw jaslu fit-tmiem tagħhom, dak l-investiment ikun importanti li jiġi jissarraf mhux biss fi produttività imma anke f'investiment ġdid biex inkomplu nikbru. Mill-ekonomija jgawdu wkoll ħaddiema bis-settur tax-xogħol ikompli jissaħħaħ biex bis-saħħa tas-settur privat fuq qudiemnet illum f'Malta għandna rekord ta' nies jaħdmu. Naraw li tkabbir kien sostanzjali, madwar kwart minnu mar għand is-settur tal-ħaddiema. Dan il-kwart ġie wkoll minħabba l-fatt li nħolqu numru ta' impjiegi ġodda. Dan kollu jfisser aktar flus fil-bwiet tal-ħaddiema u l-ekonomija ta' Malta. Dan il-kwart kien riżultat importanti, jfisser madwar 180 miljun euro, però ovvjament rridu wkoll nkomplu nsostnuh fil-futur. L-ekonomista Gordon Cordina ma naqas milli jsemmi s-settur tat-turiżmu, settur ieħor li ra rekord wara rekord minn sena għall-oħra. Fil-waqt li pajjiżna f'dan iż-żmien qed jikber ħafna iktar milli qed jikbru pajjiżi oħrajn anke fl-Unjoni Ewropea u anke b'mod globali, naraw li ħafna mit-tkabbir li ġie f'Malta ġie pereżempju mis-settur tat-turiżmu. Dan huwa settur essenzjali għalina illi għandu ħafna minn dawk li ngħidulhom multiplier effects, jiġifieri pratikament kulħadd jiekol ma' dan is-settur. Quddiem dawn il-kisbiet ekonomiċi l-ekonomista Gordon Cordina jgħid li Malta għandha tkompli tħares lejn setturi oħra li qed jiżviluppaw b'rata maġla. F'servizzi oħrajn, diversi minnhom, fosthom finanzjarji, fosthom amministrattivi, fosthom ta' IT, pajjiżna qiegħed jikber ukoll. Dawn huma servizzi li għandhom bażi internazzjonali u allura importanti li hemmhekk inkomplu nsostnu r-reputazzjoni tagħna